Bibil wara nofsinhar it-tajjeb, it-tnejn filgħaxija, sitta u nofs, ovvjament, fis-sitta u nofs impuntu għand, ġifieri well done. Ovvjament, il-programm tagħkom, The Stadium, erġajna qegħdin hawnhekk, jibda l-kampjonat Premier, jibda dak li kulħadd kienet jistenna, dawk il-supporters Maltin li jsegu timijiet tagħhom ovvjament. U din il-ġimgħa kellna l-ewwel ftit logħbiet ta' dan il-kampjonat. Ħanaraw daqsxejn waħda ir-riżultati kif kienu. Mela, il-ġimgħa intlabet il-logħba bejn Birkirkara u Sanrin, spiċċat frebħa ta' tnejn b'xejn għal Birkirkara. Ukoll il-ġimgħa intlabet il-logħba bejn Ħalbalsan u Żebbuġ Rangers, ir-riżultat ta' 3-1. Is-sibt imbagħad intlabu Gżira United kontra Santa Lucia 3-1. Imbagħad intlabet ukoll Mosta FC kontra l-Gudja li rebħu l-Gudja bl-iskor ta' 2-1. Filgħaxija imbagħad intlabet ukoll Flur il-Furjana kontra l-Pieta u l-Furjana rebħu bl-iskor ta' 2-2. Il-bieraħ intlabet il-logħba prinċipali tal-ewwel ġurnata il-Belt kontra l-Hiberians. Jiena nibda billi anzi ħanajdu daqsxejn waħda l-klassifika alla volja l-klassifika ma tantx ifimni ovvjament tagħmel sens bħalissa x-logħba waħda dak hemm intlabet imma ejja naraw daqsxejn waħda wkoll għandek Balzan, Gżira, Birkirkara, Floriana u Gudja daw kollha qegħdin bit-tlet punti mbagħad hemm il-Ħibs u Valletta li għandhom punt, Mosta Santa Lucia Żebbuġ, Pieta u Sajrins m'għandhomx punti, ovvjament għax tilfu l-logħbiet tagħhom. Ħamrun u Marsa Xlok sissadhom malabux. Fuq di, ħankellem daqsxejn waħda lill-Antwan l-ewwel ħaġa. Il-wara nofsinhar it-tajjeb Antwan u welcome back. Kif inti kollha sew? Il-wara nofsinhar it-tajjeb lilek u l-dak kollha li għal darba oħra ġobhom jingħaqdu magħna. Palma it-tajjeb Ħamrun u Marsa Xlok. Għadhom malabux il-logħba tagħhom kien ġiet posposta minħabba l-fatt li Ħamrun kienu impenjati nal-ħames li għadda kontra Partizan u ħerġu jkunu impenjati l-ħames li ġej fl-Istadium Nazzjonali. Logħba li issa għandha tiġi rkuprata fil-7 ta' Settembru, ġewwa li jilagħbu l-ewwel żewġ logħbiet tagħhom u mbagħad jirkupraw dik il-partita fis-7 Settembru. Ġifieri biex niftehmu l-Ħamrun l-ewwel logħba tagħhom għandha tkun il-weekend li ġej. Jekk mhux sejers bħal kif fatt li inti kontra il-Hibernians. Kontra l-Hibernians. Ġifieri probabbilment dik tkun il-logħba tal-weekend ġifieri l-Hibernians kellhom żewġ logħbiet vera diffiċli mill-ewwel kif jiftħu l-kampjonat, waħda l-Belt u l-oħra ovvjament il-Ħamrun. Ejjemma nibdew nitkellmu daqsxejn waħda fuq dak li ġara fil-weekend li għaddew ovvjament. Ma nixtax ma nibdix ma billi nitkellem fuq il-logħba tal-prinċipali li kienet il-biera l-intlabet ġewwa l-Hib Stadium. X'inhu ma l-idejat tiegħek għajt Antwan x'rajt fiha din il-logħba? L-logħba fejn kienet logħba sabiħa minkejja forsi il-pitch is-sitwazzjoni tiegħu ma kienx daqshekk feliċi għal timijiet biex jilgħbu l-futbol. Għamlu dak kollu biex jilgħbu futbol tajjeb. Kenna Valletta li ħarġu tajjeb ħafna. Valletta li kien tim trasformat fejn dak li konna naraw speċjalment l-istaġun li għadda. Fejn waqt l-istaġun li għadda ħafna logħbiet kienu diżappuntanti. Il-bieraħ Valletta ħarġu tajjeb. Valletta issa taħt il-coach Tejn Mikallef. Numru ta' akwisti ġodda fost l-oħrajn. Brandon Piper, Kilian Bevis li nafuħ ma Birkirkara, Enzo Ruiz li kien ma Birkirkara u koll. Kellom l-attakant kanadis Bradley Camden, player Nigerian Oke Akpoveda u l-aħħar daħlu koll player ieħor Nigerian. Numru ta' kwisti ġodda li bis-saħħa wkoll tal-bladubi tal-coach Tejn Mikallef li nafu x'kien irnexxu li jagħmel is-sena l-oħra mat-tim ta' Gudja United li jidher li irnexxu li jitrasforma dat tim. Alright, għadu kmin kull mara jinhom logħba waħda biss. Imma minn dak li rajna l-affarijiet jidhru li qed jinbidlu għat-tim ta' Valletta. Hibernians minnaħ tagħhom for personalment forsi stanejt xi ħaġa aħjar. Fil-bidu sofrew
soffrewna l-pressjoni tal-Valletta, mbagħad daħlu fil-logħba, nixxilhom ukoll ġibu l-gol ta' dro, ħolqu ċansijiet. Fl-aħħar mill-aħħar il-riżultat għalkemm forsi Valletta kellhom dik xi ħaġa żgħira aħjar. Kien riżultat ġust, riżultat wieħed wieħed, palmedna żewġ timiet li pruvaw jilgħabu l-futbol, pruvaw jilgħabu futbol tajjeb. U fl-aħħar mill-aħħar id-dro naħseb ma ddiżappunta lil ħadd. Aħna nerġa' mur da xi waħda lura. Kif qatt sewwa tajjeb inti naqbel miegħek it-tnejn li huma pruvaw jilgħabu l-futbol imma l-bira kienet impossibbli tilgħab fuq dak it-tip ta' pitch. Jiena xi kultant nistaqsi u forsi in-nies li qegħdin jismawna. Bħal situazzjoni bħal bieraħ fejn inti qed għandek iċ-challenge li għadu qasbiż beda. Allora il-ċentenarju huwa available fil-verità. Sakemm ma kienx hemm affarijiet oħra illi jiena ma nafx bihom jiġifieri. Ma min kif l-logħba bħal dik issek qed tillimita il-possibilità li tara futbol, għax fil-verità kien hemm instances illi anka ċertu players iduru f'nofs il-pitch. Jew jibqgħu hemmhekk jew inkella tarhom jitilfu l-bilanċ u diffiċli ħafna tipprova tilgħab hemm situazzjoni bħal din. Le bla dubju, il-pitch ma kienx fl-istat tajjeb. Aħna dorri naraw il-ground tal-hips li tnqisu tapit, imma sfortunatament bħalissa is-sitwazzjoni tiegħu mhix stat tajjeb assolutament. L-istess bħalma rajna il-meta ħamrun labu ma' l-Efski Sofija home ta' għali l-istess il-pitch litteralment iktar naraw ħamrija mill-ħaxix. Naqbel miegħek ġifieri jien nemmen li tilgħab tlet logħbiet fuq dak il-pitch bl-istat kif kien kellek żewġ logħbiet il-ġimgħa li ovvja qiegħed stat is-sibt, skużani. Qed ħażin, tilgħab żewġ logħbiet fuqhom, mbagħad il-ħadd terġa' tilgħab logħba oħra fuqu. Ovvja. Ħsara se tagħmel ukoll, eh? Ħsara u riskju li l-plejers iweġġgħu li l-iktar ħaġa li wieħed irid jevita hux. Taf li issa li qegħdin nitkellmu hekk qed nirrealizza daqsxejn qed ngħid imma jista' jkun li forsi. Il-fatt li t-timijiet Malti nkomplew jilgħabu fl-Ewropa, allura forsi id-delejjaw ir-receding forsi, għax inti ġeneralment it-timijiet Malti ma jdumux daqshekk fil-kompetizzjonijiet Ewropew. Taħseb li jagħmel differenza? Wis probabbli r-raġuni hija naħseb iktar relatata mal-fatt li bħal dażmin sena fil-verità fl-Lulju ħajkun qed jintlab Malta il-kampjonati tal-under 19 tal-UEFA. Is-suspettehu li huma l-ħsiepu li forsi iż-żrieħ tal-ħaxix sarna iktar tard mis-soltu biex eventualment dan imbagħad already ta' receding matul l-istaġun, imma biex iservi iktar biex fl-lulju mbagħad ikun f'kondizzjoni ottimali. Jagħmel sens, jagħmel sens. Imma sarà tant jien personal naqbel ma' dak li qed int. L-logħba hekk kont nippreferi nitfaħħa is-centenary li bla dubju kienu jistgħu joħorġu futbol aħjar il-żewġ timijiet. Issa jiena ħankun onesti miegħek, jiġifieri wieħed mill-favoriti tiegħi l-stadium ta' Raħa l-ġdid għax il-fatt li għandek kollox viċin tiegħek qed tħoss il-fil anke tal-logħba, inkredibbli kemm tħoss iżjed kemm tħoss iżjed hemmhekk, jiġifieri jien sinċerament dak wieħed mill-istadja li iżjed favoriti tiegħi. Meta mmur qed nara logħba u qed insegwi logħba waħda mill-favoriti. Min dawn iż-żewġ timijiet hekk għandi l-idea tiegħi jien nitkellmu daqsxejn waħda fuq il-belt. Fl-opinjoni tiegħi, il-belt kellhom plejer li l-bira kien jidher ċar li se jkun vera importanti dal-plejer, Piper l-akwist ġdid. L-ideer li kollox qisu qed jgħaddi minn saqajt dar player, jiġifieri kif imur dejjem hu għall-ballun kull corner jagħtiħu, kull free kick jagħtiħu. Taħseb li se jkun daqshekk ċentrali? Naħseb ħajkun pedina importanti għal Valletta. Valletta kellhom bżonn dik it-tip ta' plejer li jisu
jieħu r-rol ta' leader fit-team. Fajber issa dan snin li lu Malta stabilixxa ruħu, niftakru ftit ta' snin kien ġie ma' Sant'Olċi mbagħad eventualment marma Floriana fejn stabilixxa ruħu bħal medna. U issa mat-tim ta' Valletta jidher li ħajkollu rol iktar ċentrali li bla dubju għandu ikompli spikka kif fl-aħħar mill-aħħar jispikka wkoll mat-tim nazzjonali. Naqleb daqsxie waħda fuq il-ħibs biex ovvjament nagħtu spazju għal lobit l-oħrajn li ntlabu matul dan il-weekend li għadda biex niftehmu. Għanna jitkellem daqsxie fuq il-ħibs u kien hemm żewġ plejers in partikolari li ma jimpurtax għandu. Li sinċerament impressjonawni b'mod pożittiv. Jiena qabel il-programm għatlek li kwina difensur ċentrali tal-ħibs. Kif inħares wara jew nara lill-goalkeeper kone itini sigurta. Imma mhux biss għax fil-lasta manka u kif jagħmel jaf juża saqajh pereżempju. Jaf jiżmarka ruħu anke meta jiġi biex jew sempliċi friki. Affarijiet żgħar li tik sigurta li tajt issek għandek il-libero warajk biex niftew, fimt biex taħseb għajt. Le, palma ġiliet fil-programmi oħrajn, personalment joġobni ħafna bħala goalkeeper, goalkeeper ta' livell loli, intelligenti ħafna, u bla dubju u garanzija tintaħibs li kollu goaler dak it-tip. Palma ġiliedna, il-difensur jista' jgħodu moħħhom mistrieħ. Muxek. Muxek. Wara jom għandhom Palmedna, goaler ta' klassi u internazzjonali għal-pajizu, laf fil-tazza Afrikana għal-pajizu. Bladu bi kien wieħed mill-akwisti li vera rnexxilhom jiċċentrawhom ta' Hibernians. Bladubju. U hekk kien hemm player ieħor barrani jekk iten numru 42 li sinċerament li impressjonali mhux imħabba it-teknika tiegħu imma itini l-impressjoni mhux jagħmel ħafna dirty work dan il-plejer li ma jidhirx imma qiegħed hemm u tinduna li qiegħed hemm u anke il-feroċità ta' kif jattakka anke lill-avversarju jiena sinċerament impressjonatni jiena naħseb li dan huwa barrani li vera jagħmellek id-differenza. Iva, fil-fatt dan kien uħduħ f'nofs l-istaġun li għadda, l-ewwel der li ħajiswihom, f'ċertu logħbiet kien importanti ħafna bħalmet, mhux xi plejer li jispikka li taraħ li ħajskurjalek jew hekk, imma ja ħafna der to work, u fil-fatt issa dal-aħħar logħbiet stabilixxa ruħu fit-tim, u nistgħu ngħidu li huwa perina importanti ħafna kien ta' Hibernians. Kon għedin najdu, Hibernians issa jemissom loba oħra diffiċli. Min dak il-li rajt il-bira? X'taħseb il-li sa fiex ħat iżvolġi nhar il-ħadd li ġej il-loba kontra l-Hamrun? Naħseb jiddependi wkoll anke kif se jispiċċaw il-Hamrun fl-Ewropa, x'taħseb Antwan? Ekku, ħanajtek, ħad kun l-loba bejn żewġ timijiet li bla dubju dis-sena l-objettiv prinċipali tagħhom huwa li bieħdu l-lik, ma għandix dubju. Bla dubju. Hibernians jridu jirrepetu dak li għamlu l-istaġun li għadda u Hamrun wara dil-mixja pozittiva li kellhom fl-Ewropa, bla dubju l-objettiv ew li ngħidkom dak li jirbħu l-kampjonat. Qed nistenna l-logħba oħra tajba, il-partita jekk nista' jiżbaħ tlaq fil-Grand Nazzjonal, nisperaw li sa dan it-tant il-Grand Nazzjonal ikun fista ta' ħjar milli kien sitta ġimgħa ilu, issa naraw ukoll nhar il-ħamis meta Hamrun stess ikunu impenjati fil-logħba Partizan fuq din nitkellmu aktar tard. Lejn nistenna l-logħba tajba, il-Hibernians bla dubju jippruvaw forsi jirranġaw xi affarijiet żgħar li setgħu jirranġaw fuq il-bieraħ u Hamrun wara l-impenji fl-Ewropa bla dubju jkunu jibdew fuq nota pożittiva il-kampjonat.
Ena dokumenta xe wahda fuq it-tim ta' nisa ta' Birki Kara u kollax, il-successi mux mid-l-irġil bis mid-dera ġejjin imma ġejjin mit-tim ta' nisa u koll ta' Birki Kara li niħdu gost najdu li marru tajjeb fl-ewwel outing tagħhom fil-Champions League wisek, so għad najdu jien Antwan. Ekku, ħanitek kien l-ewwel darba li tim Malti nixxilu jiksab rebħa, s'issa l-uniku riżultat pożittiv li kien hemm kien tal-istess Birki Kara. Jekk mister żball 4-5 snin ilu meta kien ġew droma tim ta' Cardiff. Kienet jilabu f'mini tournament, l-ewwel labu ma' tim ta' Sarajevo, tim saħħtu ħafna li ilu jirbaħ il-kampjon ħalda l-aħħar 20 sena ġuri tim ta' livell għoli ħafna. U tilfu hemmhekk il-bieraħ li labu ma' tim aktar tamparhom Birki Kara marru minn taħt. Imma irnexxilhom id-daw riżultat bla dubju xi ħaġa pożittiva ħafna għat-tim il-messi issa minn Jose Borch li ritorna fil-futbol tan-nisa u ritorna mill-esperjenza fil-Kanada. Birki Kara dal-aħħar snin kien l-iktar tim li konsistenti rebħu l-unuri wieħed wara l-ieħor u bla dubju kien il-konorazzjoni ta' ħafna xogħol li sar dal-aħħar snin fit-tim ta' Birki Kara li wasal ukoll l-ewwel rebħa fl-Ewropa. Nittamaw li fis-snin li ġejjin dis-sena it-tim kien ġim saħħaħ minn żewġ plejers Taljani u plejer Kanadiża. Ħanejtek f'dan livell importanti jkollok numru ta' plejers barranin għax inkella ovvja li ħadbati. Nisperaw li fil-istaġun li ġejjin ikomplu jibnu fuq dettajjeb li rnexxilhom jagħmlu s'issa u forsi anke naraw tim Malti li għalli jasal fil-final tal-grupp għax il-competition f'dan l-aħħar snin bidlet li qed isir mini tournament semifinals u final. Nisperaw li għall-inqas ikunna tim anke li tal-inqas jasal sal-final fil-snin ġejjin. Ikun soddisfazzjon għall-futbol kollu. U speċjalment għal-futbol tan-nisa. Għanfakkarkom daqsxejn waħda dawk minnkom illi forsi jkunu jridu jagħmlu jew xi domanda jew jgħaddu xi kumment. Tfgħu l-kumment tagħkom fil-comment section tal-live illi qed nkunu qegħdin nitkellmu. Tajjeb illi ninterektjaw daqsxejn waħda u ngħidu fejn ma naqblux u fejn naqblu ovvjament. Brispett ovvjament għax kulħadd ikun qiegħed jara dan il-programm u jkun hemm supporters ta' timijiet differenti. Imma għamluhom il-kommenti tagħkom għal xi xle. Antwan qiegħed hawnhekk jien ngħaddilu l-kommenti tagħkom ovvjament Antwan I am more than sure li jieħu gost jirrispondi l-mistoqsijiet tagħkom. Ħanaraw daqsxejn waħda nibdew nitkellmu daqsxejn waħda fuq l-ewwel logħba li ntlabet bejn Birki Kara u Sainz. Twan, x'kienet din il-logħba? Birki Kara jerbħu tnejn b'xejn? Kienet logħba faċli għal Birki Kara Twan jew kienet. Ħanejtek, mill-lobit li assistejt għal-jom, forsi id-dizappuntat niftit bħala partita. Ma kienx xi logħba daqshekk eċitanti, ħanejdu. Okay, all right. Bħala ċans jitu hekk. Fil-verità, Birki Kara forsi bħala ċansijiet kellhom xi ftit iktar. Mbagħad mal-sija logħob irnexxilhom imorru minn fuq. Alex Depay xaw għal-Ves li ritorna maħħom wara periodu ma' Balzan u anke ma' u kien barra Malta u kwaħ. Nesċu li ftaħ l-skor un bat fil-ħim miżjut il-doppja u għet mill-akwist il-ġodda Denis Ribeiro. Iżew ximit kellom nu ta' players ġodda. Birki Kara kellom kemsal ilom liħadu l-ġovani tedesku bħala coach. Għandhom goalkeeper Taljan, Giacomo Nava li jidher jistessu jom. Għandhom difensur iħor Taljan, Alessandro Coppola, li forz meta taraħ l-istatura tiegħu plejer twil esagerat jiġri. Kolonna. Kultant rajtu ftit shaky. Għalkemm imbagħad fil-verità l-ewwel gol ġie minn free kick tiegħu, free kick stupend li il-goalkeeper ta' Sirens Andrea Kassar salva parzjalment u bad minn hemmhekk tinskurja Alex Depay xaw Alves. Kollem players oħrajn, Kevin Tullimieri li nafuħ ma' Mosta, Valletta, Hamrun,
li kien tajjeb ukoll. U kellhom xi plejers oħrajn, Diego Pires da Loca, Enzo Cabrera, ġin num ta' plejers li ġodda fit-tim ta' Birkirkara. Sajri, nisminna l-oħra prattikament tim kompletament ġdid. Mill-ewwel 11 kull ma kellhom mill-Alex Chini u Reita Chikawa li kienu mit-tim tas-sena l-oħra hija skwadra kompletament ġida ġiri. Players Maltin, Andrea Cassar, Sean Cipriot, Gary Camilleri, un batnu ta' players barranin, uħot minnom li ġana fuqom, bħal Marcello Muniz li kien ma' Zejtun, xie Sentejnilu, Kejsano li kien ma' St. Andrews, imma l-oħrajn prattegment kolla uċuħu ġodda. Kellon xie players li spikka ukoll. Imma bħal ma jistenna meta jkollok tim kompletament ġdid sakemm il-plejers jiġu li flimkien ovvja ħajja xi ta' żmien. Jiena naħseb xi kultant ninsew li għadna fil-bidu tal-kampjonat u xi kultant ikollok ċertu plejers li jkollhom bżonn anke ċertu ammont ta' żmien biex jidħlu inform, partikolarment jekk ikun ta' ċertu statura. Għana meta jkollok plejers li jkunu ta' statura eqsar, jitħlu lek ħafna iżjed inform malaj, u ovvjament imbagħad tittoqgħod attent inti kif sab tillivella il-livell tagħhom għax il-kampjonat huwa twil immens. Il-kampjonat huwa twil, mhux bħal kampjonati oħrajn il-waqfa mħabba tazza tad-dinja jekk missier żbalza tkun żgħira ħafna, jiġifieri mhux suppost li għandha twaqqaf daqshekk. It-tieni loba li kien hemm, kien hemm ħalbalzan kontra Żebbuġ, tlieta b'wieħed, ħalbalzan li mill-ewwel bdew l-istaġun fuq nota tajba, partikolarment dan il-plejer skurja tlieta, dan l-attakkant l-iskurja tlieta u qisu bad sinjal mill-ewwel il kulħadd tawjien qawqijat speċita. Ekku, Balzan kellhom il-dan Angel Torres li vera spikka. Żew tnejn il-gowls kienu żbieħ. Barra dak kien il-tim ta' Balzan bħal ma nafu issa coach għandhom il-Oliver Spiteri, numru ta' akwisti ġodda. Bla dubju spikka fuq kollox dan Angel Torres, imma anke għandhom plejers oħra li nemmeli ħajswihom ħafna. Il-tim ta' Żebbuġ kienu sfortunati kellhom plejer imkeċċi, Leandro Almeida li niftaħru ma' Highburn is-sena li għaddiet. Imma minkejja ġuli lagħbu għal ħin twil baxra min-nies, Żebbuġ jishom dejjem baqgħu fil-logħba, ġifieri ammirajthom Żebbuġ li għadhom tilgħin mill-Challenge League. Għal darba oħra qegħdin nmexxi minn Brian Spiteri, numru ta' akwisti ġodda, ġifieri kellhom jekk nisser żball 5-6 plejers ġodda mal-ewwel 11. Imma overall ġuri il-wirja tagħhom ma kienitx wirja ħażina, pruvaw jagħtu dak li jistgħu, forsi wieħed mill-iktar plejers spikkaw tagħhom għandhom plejer Awstraljan li anke rnexxi li skurja, Charles Lokolingoj, li naħseb fuq quddiem ħajsuhom ħafna. Overall, ġuri għalkemm Balzan kienu aħjar, palmet, meta tqis li Żebbuġ kellhom plejer inqas, il-wirja tagħhom kienet pożittiva, ma provawx jilgħabu dak il-futbol negattiv. Ma ntafawx nofs il-pitch jgħodu jistennew hemmhekk. Eżatt, x'in kellhom iċ-ċans pruvaw joħduh u issa mbagħad naraw fil-logħbiet li ġejjin. X'jistgħu joffru aktar flobit oħra fejn anke forsi jistgħu jibdew jakkwistgħu l-punti. Gżira Santa Lucia tlieta b'wieħed, again anke l-gżira bdew fuq siq tajba il-ġimgħa li għaddiet konna mhux il-ġimgħa li għaddiet ta' qabel, x'il-ġimgħa li għaddiet konna bil-lif. Il-ġimgħa ta' qabel konna qegħdin nitkellmu hawnhekk u konna qegħdin ngħidu l-gżira kemm jidhru li qegħdin. A good setup ħal kelma kif li qed insib bħalissa frasi u jidher li konfermaw għat li tabuja ma' Santa Lucia nfakru wkoll illi Santa Lucia kellhom ovvjament problema sakemm dej rigrupa x'ovvjament ħaġa qed tipprepara biex tilgħab fiċ-Challenge League u ħaġa oħra hija li qed tilgħab biex
qed tipprepara biex tilgħab fil-Premier li hija totalment xi ħaġa differenti. Ma kif kienet il-logħba Antwan? Ekku, mill-li segwejt ġiri l-gżira ħanejt hekk irnexxilhom jiskurjaw żewġ goals fl-ewwel nofsija prattikament. Maxwell Maja u Jefferson. Jefferson min ikollu l-ċans li jara il-gol tiegħu għamel gol stupend, ġiri kif irnexxilu minn pożizzjoni ferma ngolata bit-takkuna irnexxilu dawar il-ballun, gol mill-isbaħ. Santa Lucia reġgħu daħlu fil-logħba permezz ta' Miguel Angel Alba, plejer li nafu sew lab ma' Birkir Karama Valletta fl-istaġun li għaddew. Nemmen li ħajkun plejer li jiswihom l-esperjenza tiegħu. Il-fatt li diġà hija fil-kampjonat Malti għall-plejer barrani dejjem hija vantaġġ. Bħalma kont qed ngħidu qabel. Ħafna plejers barranin sekemm jaddattaw ruħhom għat-tempo tal-futbol Malti idhumu ftit. Yes, għax ovvja il-logħba hija totalment differenti. Imma Alba naħseb li kien akwist tajba tajjeb għat-tim ta' Santa Lucia, issa mexxi minn kol Spanjol, Pablo Cortes. Issa naraw flobit oħrajn bħalma diġà għedna gżira compared ma' timiet l-oħrajn. Bħal Hibernians u Hamrun kienu jilgħabu regolari fil-ġimgħat li għaddew, ġifieri żgur m'għandhomx problemi ta' running in sekemm jibdew. U fil-fatt komplew fejn ħallew fil-logħob tal-Ewropa. Gżira dis-sena nemmen li fejn forsi kienu dejjem ikunu viċin. U qatt ma jaslu, dis-sena nemmen li ħajppruvaw li jaslu. Luis Riascos li fis-sentejn li għaddew kienet jisilfu ħil-timiet oħrajn, dis-sena żemmeħ magħhom u jidher li ħajkollu postu importanti. Eżatt, għax is-sni li għaddew. U ma kienu ħaduh man Santa Lucia tliet snin u ma dejjem kienu jispiċċaw jisilfu, kienu silfu mal-Is, l-Isla kien silfu l-Mosta. Dis-sena jisu ħapostu fit-tim. Gżira għandhom xi plejers li għadhom jirkupraw għadhom mhux 100%, għandhom Thiago Spindola li kien diġelab fl-Ewropa ma' l-bieraħ ma kien għaw narissib ma kienx available. U Steve Pizzani li għadu mhux 100% u naqra eventualment imbagħad jidħol. Ġin nemmen li l-darba Darren Abdilla ikollu l-iskwadra kompleta għad-dispozizjoni tiegħu. U bla dubju jisperaw li ma jkollhomx il-problem ta' s-sanħor tal-injuries li kienu ferm sfortunati li kellhom injury wara oħra u ħafna minnhom injuries fit-tul li prattikament hemm ċertu players tilfu nofs kampjonat, nemmen li jekk ikollhom l-iskwadra kompluta u ma jkunx daqshekk sfortunati bħala s-sena oħra. Ħajjatu sfida denja għall-onuri. Logħba oħra Antwan, logħba li jisek tajt web wieħed xejn xejn. Qed hemm logħba ta' draw. Imma l-Gudja komplew fejn ħallew l-istaġun li għadda jirputni wieħed kontra l-Mosta. Riżultati li minn kif konna qegħdin nitkellmu anke qabel il-programm jiena u inti tajt li huwa ġust sakrosant, xi tajt li fuq din il-logħba. Ija, kelli kurzita biex narom il-Gudja, għax il-fatt li nbidel il-coach. Kellhom numru ta' players ġodda, kelli kurzita ħanara kif ħajkunu. Fil-verità kienu tajbin, l-akwisti, mill-akwisti ġodda, prattikant tlieta biss kellhom li bdew mal-11, tnejn li nafhom diġà ma' Santa Lucia. U kam timijiet oħra fil-Castavito Plot u Andre Pratas li kien difensur ċentri ma' Santa Lucia. U kellhom fler ieħor ġdid Samuel Gomez. Overall oġbuna ħafna il-Santa Lucia kellhom speċjalment personalment oġobna ħafna Juan Bolanos fuq wara, plejer li issa stabbilixxa ruħu mat-tim ta' Santa Lucia kemm issa l-oħra ma bidix l-istaġun magħhom kien reġa' lura pajjiżu. Dan Samuel Gomez ukoll naħseb li ħajswihom
taħt il-coach il-ġit Andrea Agostinelli nemmen li jekk jirnexxilhom jurda tibta wirjiet għandhom ikomplu tajjeb fuq dak li għamlu l-istaġun li għadda. Minħata mosta forsi ddiżappuntawni xi ftit kontet nistgħu xi ħaġa ħjar. Bħala player personali rajtu spikka ħafna kien Jeffrey Acheampong li kien naqgħod magħhom f'Jannar li nhar is-Sibt personalment oġobni ħafna. Mill-akwistu l-oħrajn il-ġodda fil-fatt kellhom tliet players ukoll fil-fatt. Kellhom il-Johnson insumoh li kien beda momos tas-saħra mbagħad kien mar ma' Birkir Kara u Patrick Mensah. U kellhom ukoll attakkant ieħor jekk mis-sers bal-Niġerjan Jacob Akrong. Bħala players mhux li spikkaw daqshekk. Ġiri bħala riżultat naħseb it-tnejn wieħed kien riżultat ġust tat-tim ta' Gudja. Matul 90 minuta naħseb li kienu aħjar. Gudja kienu aħjar fl-ewwel taqsima, Mosta bdew aħjar it-tieni taqsima u nixinu ġibu l-gol ta' drom ma mbagħad la darba Gudja rġgħu skurjaw il-reazzjoni ta' Mosta damet ma waslet. L-aħħar logħba li kellna dan il-weekend, Florjana Pjetà tnejn b'xejn, ir-riżultat taqra hekk tajt li clean, no problem, imma? Leħanajtek, kiet rebħa ta' t-nejn b'xejn, rebħa mistennija mit-tim ta' Florjana. Florjana, mis-sanħra law, bidlit li t-lixejn għamlu. Kelli kurzita nerġenara il-Lorenzo Trillo li kien il-player li Birkir Kara ħaqgħu Florjana ħadu biex ir-replace Renka Menzuli li personalment oġobni fil-logħba tal-Sibt li nexxinu nsigla fuq il-television għax kont xogħol fil-grounds in-naħa l-oħra. Rajtu oġobni, żewġ akwisti oħrajn li kellhom Żamit Lonardelli u James Kluna daħlu bħala sostituti kif l-istess akwisti ieħor li ħadu fil-ġurnat li għaddew Eden Hershkovic. Dan huwa player Izraeljan, jisu għandu l-pożizzjoni ta' sekonda punta. Nemmen li fuq l-ewwel logħba diffiċla tiġġudikah, milux li naqgħod magħhom allura għadu naqra kmieni. Irnexxielhom iskurja żewġ gols fl-ewwel taqsima, ikkontrollaw tajjeb min-naħa l-oħra Pjetà. Ovvja, għal ħafna mill-players kienet l-ewwel esperjenza fil-Premier. Ħafna kwisti ġodda, coach ġdid, Rodney Buġeja li hija wkoll għalih l-ewwel esperjenza fil-Premier. Nistenna li fl-ewwel logħbiet ħajbatu xi ftit. Aktar ma jibdew joqogħdu mbagħad nistennew li naraw lob aħjar. Bħalma għedna diversi players ġodda, mill-players ġodda l-uniku wieħed li kellu diġà esperjenza fil-Premier. Terenza Jus li konna rajnih ma' Birkir Kara esperjenza ma' Hamrun Balzan u player jieħor li kellu diġà esperjenza żgħira fil-Premier u qed mill-players barranin Ito Jesu Kaza li kien lab xi ftit mal-Gudja s-sena li għaddiet. Bħalmedna Pjetà nemmen li fil-bidu ħajbat xi ftit aktar ma jibdew joqogħdu l-affarijiet nistennew li jibdew jagħtu sfida aħjar. U l-weekend li ġej mbagħad ovvjament għandna programmes ħieħ jibda ikompli l-kampjonat Premier bit-tieni ġurnata u ovvjament wara din it-tieni ġurnata sa forsi sa jibda jkollna daqsxejn waħda iżjed idea aħjar mhux minn serba ħillik taż sissa għadna nkunu ħarira l-bot ħa ngħidu hekk biex inkunu. Imma ikollna daqsxejn idea forsi fejn timijiet għandhom bżonn jirranġaw nfakkarkom illi il-transfer market kmissers bħal jalaq fl-aħħar taċ-xahar u xekk kantwa. Ekku, le, nemmen li għanidi fuq logħba waħda diffiċ li tiġġudika, imma malli bdew jilgħbu t-tieni tielet logħba timijiet iktar tibda tkun taf eżatt fejn qegħdin. Bħalmet tajjeb il-suq ta' trasferimenti għal 31 ta' Jannar, ġifieri nemmen li wara li dak timijiet ħajlabu t-tieni logħba tagħhom. Ħajkun hemm xi ċaqli żgħir l-ewwel hemm. Yes. Naf preżent diġà smajna xi affarijiet,
Naf per eżempju Valletta qed jissemma Flavio Ceverezan li kien ma' Cyrus u Floriana. Hamrun illum ħadu goalkeeper mill-Anthony Kurmi bħala li kien intemm il-kuntratt ma' gżira ġiri xi ċaqliq tal-aħħar ħan iraw żgur anke fejn flu barranin minn timiet oħrajn. Ħajkun logħbiet interessanti bla dubju Hibs Hamrun għandha tispikka test tajjeb għal gżira kontra Gudja. Marsa xlok ħan iraw għall-ewwel darba flazzin ma' Mosta. Floriana ma' Sajrins, Birkirka ma' Zebbuċ, Santa Lucia Balzan, ġuri għandna numru tal-logħbiet interessanti, Valletta jintaqgħu ma' Pieta. Logħbiet li ikomplu jikkonfermaw dak li rajna sissa. Sissa. Taf li meta qed tgħidu wieħed wara ieħor hekk il-logħbiet li jmiss. Għalkemm il-logħba tal-ħadd tal-Hamrun u l-Hibs hija naħseb jiena il-main game tal-tieni ġurnata, taf li naħseb iżjed id-doq li frasi l-gżira u l-Gudja x'hekk għandi. Min-naħa rrid nara l-Gudja x'ha jagħmlu ma' tim li huwa daqsxejn iżjeb saħħtu. U min-naħa oħra rrid nara l-gżira. Meta għandek tim li għandu ċertu tip ta' mentalità bħal m'għandu l-Gudja, kif sa jirrijekt għal dik it-tip ta' logħba? Ara naħseb li se tkun logħba interessanti ħafna. Ekku, is-sena oħra gżira fil-fatt fallew ħafna punti dak tip ta' logħbiet fejn sabu tim li irnexxilu jimblukkom u fil-fatt kellhom numru ta' drojiet waqgħu ħafna punti hekk fil-fatt kienu tilfu il-ġlieda għal pożizzjonijiet ta' fuq mal-ewwel żewġ timijiet għax prattikament u mbagħad kienu għadhom jisom żewġ timijiet. Gżira dak li kien ġralhom kien tifu waqgħu ħafna punti. Bħal medna, il-fatt li kellhom ħafna injuries dik hekk xi ħaġa li ma tixtieq fuq ebda Ma tenx. U barra minn hekk barra dal-logħbiet ma ninsewx li nal-ħamis għandna il-logħba ta' Hamrun. Il-logħba ta' Hamrun li wara li kisbu kwalifikazzjoni storika għal round tal-playoffs. Il-ġimgħa l-oħra kienu fl-azzjoni ma' Partizan. Sfortunatament ir-riżultat ma kienx dak li nixtieq. Riżultat li huwa diffiċli biex tipprova ddawru. Imma bla dubju nemmen li Hamrun nhar il-ħamis fit-tminja fl-Istadju Nazzjonali ħajħorġu biex jagħtu wirja tajba u tal-anqas jiksbu riżultat pożittiv. Fil-kampanja tagħhom fl-ewwel Europa Conference League kisbu numru ta' riżultat pożittivi kulma kellhom telfiet fir-rans qabel il-wieħed xejn ma' Lewski u l-wieħed xejn ma' Alashkert away. Il-ġuri nemmen li tal-inqas ridi anke jekk forsi jiġu eliminati għax bħalmedna li dawwar riżultat ta' erba' wieħed mhux faċli. Sa żewġ gowls nemmen li kien ikun għadhom hemmhekk, imma tlieta naħseb li ħad tkun diffiċli għax Partizan għalkemm forsi fil-ġimgħa ta' qabel kienu għadhom minn fażi naħażina. Meta daħal il-coach il-ġdid, ovvjal, dan bħal ma tiġri ħafna timijiet, meta jkollok coach ġdid, tipprova tara x'tagħmel biex tinqala minn fejn qiegħed, fil-fatt ħadu l-ewwel rebħa fil-kampjonat, ħadu rebħa ma' Hamrun, ġiri ħarġu feroċjati li ma jridux jaqgħu għaċċajt. Bdew idawru l-paċċa. Eżatt, u Mikel li Hamrun provaw jgħadu dak li jafu, il-riżultat kien forsi xi ftit kiefer magħhom skor ta' erba' wieħed. Nemmen li ma ftaqali nhar ħames li ġej Hamrun ħajħorġu biex tal-inqas jispiċċaw b'riżultat pożittiv. U nemmen li jekk ikomplu juru l-wirjiet li anke urew fir-round sa' qabel Hamrun kapaċi jiksbu riżultat pożittiv fil-partita. Jiena nispera u konvint ta' li supporters ta' l-Hamrun jitilgħu biex jagħtu support li tim tagħhom għax ħaqhom ħafna
il-riżultati li kisbu li kisbu l-ħamrun dal-istaġun f'dan il-bidu tal-kampjonat ja ngħidu lu hekk jisħoq u jitlob il-supporters ħamrunis jitlob biex iċab-ċab lill-plejers tiegħu għax ħaqhom. Bla dubju, fil-fatt taw qed ta' min jammira il-numru ta' supporters li telgħu mat-tim. Jekk miżers bħal kienu xi 120 ruħ li telgħu chartered flight Belgrade. Issa hawnhekk ma ninsewx il-għaw komunità serba kbira mhux ħażin. U ovvja ħafna minnhom huma partitarji jew tal-Partizan jew tal-Red Star, ġiri nemmen li ħajkun hawn nota partitarji tagħhom milli jgħixu Malta, nemmen li magħhom ħajġibu wkoll nota partitarji mhux ħażin. Partizan normal meta jivvjaġġaw dej ikkaxkru ammont kbir ta' supporters, kif anke rajna fis-snin li għaddew meta ġew ma' timijiet oħra Maltin, fil-fatt dinja l-ħames darba li qed jilgħu ma' tim Malti fil-kompetizzjoni Ewropej. Jiġri u nemmen fl-aħħar mill-aħħar li ħamrun il-partitarji tagħhom ħajinżlu fil-ground jappoġġjaw lit-tim tagħhom għandhom tim li tom ħafna soddisfazzjon dis-sena s'issa u jekk jibqgħu jibbekkjawhom nemmen li anke se jagħhom iktar soddisfazzjon matul il-kampjonat ukoll. Ħbieb, għaddal ħin tagħna. Jiena nispera li għall-inqas dawn il-45 minuta li għamilna flimkien ħadtu gost bħalma ħadna gost tagħna. Jiena ovvjament ma nistax ma nirringrazzjax u ngħid illejli tajjeb l-Antwan il-guru tal-futbol Malti xi kultant impressjonani għax hija impressjonanti li jiftakar l-ismijiet kollha, il-postijiet kollha bil-ħinijiet kollox impressjonanti. Il-lejli tajjeb Antwan u nirringrazzjak. Il-lejli tajjeb li kulħadd. Jiena ma fadal li xejn li ovvjament nistennikom il-ġimgħa d-dieħla nhar ta' tnejn bħal soltu fis-sitta u nofs biex nerġgħu nkunu qegħdin nitkellmu fuq l-isbaħ logħba tad-dinja. Il-futbol narakom nhar it-tnejn li ġej. Rupert Perry isemmilkom. Ciao.